Is-sitt ġimgħa tal-kampanja elettorali bdiet bil-mexxej Laburista Joseph Muscat jelenka l-proposti li gvern ġdid jimplementa bil-mira li jtejjeb il-kwalità tal-ħajja tal-anzjani Maltin u Għawċin. Gvern ġdid jirriafferma l-pożizzjoni tiegħu kontra li tola l-età tal-irtirar waqt li jinbeda proċess biex il-pensjoni minima nazzjonali tkun 60% ta' dħul nazzjonali medju. Tiddaħħal liġi komprensiva li tirregola djar tal-anzjani, it-tmexxija tagħhom il-professjonisti u l-ħaddiema kif ukoll id-drittijiet tar-residenti u tal-qraba tagħhom. Gvern ġdid jitrasforma ċ-ċentri fejn jinġabru l-anzjani, jiġifieri day centers, ibbażat fuq il-kunċett ta' lifelong learning hubs biex l-esperjenza tagħhom tkun waħda produttiva u interessanti. It-tlieta Joseph Muscat ħabbar il-proposti ta' gvern ġdid brabta mal-kultura bil-mexxej Laburista jgħid li dan il-qasam jista' jwassal għal tkabbir fl-ekonomija Maltija. Fost oħrajn titwaqqaf skola tal-arti fl-Università ta' Malta, jitwaqqaf Fond Nazzjonali għall-Eċċellenza u jitiebu l-inċentivi għan-negozji li jgħinu direttament lill-oqsma artistiċi u kulturali. Tiddaħħal l-inizjattiva ta' ġurnata b'xejn għal kull mużew pubbliku u jitwaqqaf kunsill konsultattiv li jiġbor fih lill-operaturi fil-qasam taċ-ċinematografija. Tiġi aġġornata l-liġi taċ-ċensura favur aktar libertà u għażla personali u tingħata aktar attenzjoni lill-Orkestra Filarmonika Nazzjonali u l-Iskola tal-Mużika Johann Strauss. L-erba' filgħodu l-mexxej Laburista Joseph Muscat ħabbar aktar proposti brabta mal-edukazzjoni, din id-darba fil-qasam sekondarju u terzjarju. Gvern ġdid iwessa l-iskemi ta' boros ta' studju kif ukoll jagħti l-possibilità lil min jaqaf mix-xogħol jew jispiċċa bla xogħol biex jerġa' lura l-istudju. U waqt li jibqa' jingħata l-benefiċċju tal-qazzieħ jingħata wkoll l-istipendju. Gvern ġdid jagħti l-istipendju lill-istudenti li jkunu jixtiequ jirrepetu sena bilan li jidħlu l-università. L-impenn ta' gvern ġdid huwa favur li l-budget tal-università jibqa' jiżdied b'Joseph Muscat jgħid li wasal iż-żmien li l-privat jingħata inkoraġġiment biex jidħol f'dan il-livell edukattiv bilan li jkun hemm iktar għażla. L-erba' stess meta kien qed jusem f'dibattitu bejn il-mexxejja politiċi fl-Università ta' Malta, Joseph Muscat tenna l-darba oħra l-impenn ta' gvern ġdid favur li l-istipendju mhux biss jinżamm iżda jiżdied bil-kumpens tal-għoli tal-ħajja biex jilħaq iktar studenti u jgħinhom jimxu l-qudiem. Il-proposti għal qasam sportiv tħabbru l-ħamis filgħodu fix-shooting range tal-Bidnija. Joseph Muscat ħabbar 4 proġetti infrastrutturali, l-iżvilupp ta' range internazzjonali tal-isparar, il-bini ta' indoor pool, ir-riġenerazzjoni tal-kumpless tal-pixxina nazzjonali f'Tal-Qroq u l-iżvilupp ta' korsa tal-motorsport. Fil-konferenza tal-aħbarijiet il-mexxej Laburista qal li f'dawn il-proġetti li se jkunu qed jgħinu l-ekonomija ta' pajjiżna, gvern ġdid irid jaħdem mal-assoċjazzjonijiet sportivi u mas-settur privat. Is-sibt filgħodu l-mexxej Laburista Joseph Muscat żar lill-komunità agrikola fil-Manikata fejn elenka l-proposti ta' gvern ġdid għall-qasam tal-bidja. Joseph Muscat qal li l-prijorità hija li jistabbilixxi mill-ġdid politiku responsabbli għall-bidja bħalma se jagħmel għas-sajd biex gvern ġdid jibda jagħti l-importanza mistħoqqa lil dawn l-oqsma.